Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech huwa wieħed mid-deputati fuq il-bankijiet tal-Oppożizzjoni li fi żmien Gvern Nazzjonalista għamel pressjoni politika biex nies tal-qalba jinstabilhom impjieg fil-Wasteserv jew biex jiżdidulhom is-sigħat tax-xogħol ma' din l-entità. 3 xhur qabel l-elezzjoni Grech bat email lil Glenn Buġejja, wieħed mill-uffiċjali ta' fiduċja tal-eks Ministru George Pulicino, fejn talbu biex impjegat li kienet jaħdem numru ta' sigħat fid-Dipartiment tal-Marketing jingħata impjieg full-time. 4 tim wara, Grech fakkar lil Buġejja dwar dan il-każ u tfakkira oħra waslet xahar wara li kitiblu l-ewwel darba, Buġejja iwieġbu li kien għadu bla tweġiba. Xahar qabel l-elezzjoni ġenerali, Claudio Grech reġa' kiteb lil Buġejja u staqsih kif kien possibbli li ma kien hemm l-ebda żvilupp dwar dan il-każ. Fit-tweġiba tiegħu Buġejja jwieġeb u jgħid li l-każ kien solvut hekk kif l-impjegat ingħata żieda fis-sigħat tax-xogħol. Fl-istess waqt talbu jagħmel kuntatt mal-impjegat u jkellmu lura. Fl-10 ta' Frar, id-Deputat Nazzjonalista reġa' kiteb lil Buġejja u qallu li l-każ ma kienx solvut. Qallu li l-impjegat taħu biss 16-il sigħa xogħol fil-ġimgħa u Grech sosta li ma setax jifhem għaliex ħaġa bħal din li jagħtuh impjieg full-time kienet daqshekk diffiċli. 10 tim wara, Buġejja wieġeb lil Grech u qallu li bħal dan il-każ kien hemm 16 oħra u fehmu li l-Wasteserv ma kienx fqada li tagħtihom impjieg fiss. Qal li l-Wasteserv ma kellix dak l-ammont ta' xogħol għalihom, ma kellix l-approvazzjoni biex timpjegahom u wisq aktar il-fondi għalihom. Kien hawn li Buġejja kiteb lil kap eżekuttiv tal-Wasteserv ta' dak iż-żmien, Xavier Abela, u staqsih tajjeb qed ngħid b'dan tal-aħħar iwieġbu tajjeb ħafna. L-eks kap eżekuttiv żied jgħid lil Buġejja li kienu rranġawlhom biex ikollhom minimu ta' sigħat garantiti fil-ġimgħa bħala xogħol, iżda sostna miegħu li ma kienx hemm possibilità ta' impjieg full-time li kien qed jinsisti għalih id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech.